Is-sok tal-ġuri ta' Jorgen Fenek mixli li kien il-moħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017. Is-seduta tal-ġimgħa fit-33 jum tal-ġuri kienet iddominata mill-bidu tax-xhieda ta' Melvin Teuma, il-midilmen fid-delit li dwaru wkoll ingħata maħfra presidenzjali. Teuma beda jispjega li fl-2017 u kien jieħu ħsieb iż-żwiemel fil-Marsa u kien ilu jaf lil Jorgen Fenek għal madwar 6 snin permezz ta' Zio Ħrej. U qal li dak iż-żmien Fenek kien iċempillu jgħidlu jekk għandu x'ċans imorru Franza fejn kien iħallas kollox in-negozjant. Ix-xut qalli għalih Fenek kien iċ-ċampjon ta' Malta għax kien imprenditur u ħafna kbarat fil-pajjiż kienu jċemplulu regolarment. Għalli kienu jċemplulu nies bħal Konrad Mizzi, Keith Kembri u Beppe Fenek Adami, iżda dan tal-aħħar ma kienx jaqbdu għax kien fitt iżejjed. Spjega kif madwar 3 ġimgħat qabel tħabbret l-elezzjoni ġenerali tal-2017 kien ċempillu Jorgen Fenek biex imur jiltaqa' miegħu fejn ir-restorant Blue Elephant f'Porto Masso. Teuma stqar li Fenek kien staqsih jekk kienx jaf lil George De Giorgio ċ-Ċiniż għax rid joqtol lil Daphne Caruana Galizia minħabba li kienet se toħroġ storja fuq Zio Ħrej. Ix-xut spjega kif hu kien jaf li żjed lil Alfred De Giorgio l-fulu u kien iddobba numru tiegħu minn Anderin De Bono it-Topo. Meta kien ċempillu qalu li rid ikellmu b'De Giorgio jgħidlu biex jiltaqgħu bis-swit it-tinda tal-patata. Meta ltaqgħu Teuma spjegalu li għandu bniedem li jrid joqtol lil Caruana Galizia u De Giorgio kien staqsih jekk iħallasx. Teuma wieġbu li kieku ma jħallas ma kienx se jkellmu. Meta kienu reġgħu iltaqgħu għand il-Busy Bee ġiet diskussa s-somma b'De Giorgio jgħidlu li rrid 30,000 euro bħala depożitu u 120,000 euro wara. Dan kien l-istess żmien li tħabbret l-elezzjoni ġenerali u Fenek qallu biex iwaqqaf kollox. Teuma kompla li kien hemm bosta drabi li Jorgen Fenek rid li jitħaffef il-proċess biex iseħħ id-delitt. Irrakkonta kif darba hu kien mar it-tinda tal-patata biex ikellem lil Alfred De Giorgio, iżda kien hemm ħuħ George u Vince Muscat il-koħħu. Hawnhekk George qallu li qed kiddhom Daphne Caruana Galizia, iżda qallu mietu tant bulijiet ma tmuġdin. F'mument minnhom fl-awla Teuma infaqa jikbi meta mistoqsija kif jiftakarx id-data tal-qtil. Għalli ximmar id-dar wara t-televiżjoni ħajtu spiċċat. Stqar ukoll kif beda joħroġ il-flus minn butu u Fenek ma kien qallu xejn iżjed, tant li kien ħalih. Melvin Teuma qal li darba waqt li kien fil-Ħamrun Mario De Giorgio ċempel il-ħabs biex ikellem lil Alfred De Giorgio u wara talbu 30,000 euro għall-avukat. Skont Teuma Jorgen Fenek taħ il-flus u għaddihom lil Mario De Giorgio. Għallu koll li kien jagħtihom 200 euro fil-ġimgħa minn butu u saħansitra kien jixtrilhom il-laħam. Aktar tard Mario De Giorgio reġa' talab 30,000 euro oħra għall-ispejjeż legali. L-avukat tal-prosekuzzjoni Godwin Cini ġibidlu l-attenzjoni li hu kien għadda biss 25,000 euro. Iżda Teuma ammetta li ħallas il-5,000 euro nieqsa minn butu għax kien jinsab maqbud f'dik li ddeskriva bħala nassa. Teuma qal li darba Fenek qallu li għandhom il-problemi għax il-koħħu kienet jikxef kollox. Jgħid li minn hemm beda jirrekordja lil Fenek. Ix-xut qalli mill-lejl ta' wara beda jixrob b'mod eċċessiv u kien ċempel lil Dr. Jason Azzopardi fejn qallu li rrid ikellmu fuq każ kbir. Azzopardi qallu li kien imsiefer u referih għal Carola Aquilina, iżda qalli ftit wara spiċċatlu l-batterija tal-mobile u għalhekk ma kienx ċempel. Teuma stqar li hu ħaseb li Jorgen Fenek kien verament il-ħabib tiegħu, imma qal li kieku vera kien hekk ma kienx idaħlu f'din il-biċċa għax ħajtu spiċċat minn dakinhar. Viżibilment imkisser u mbikkem Teuma stqar kif mar jiftaħ qalbu ma' Edwin Brinkat il-ġojja fejn qallu li rema ħajtu kompletament u li aħjar mejjet milli ħaj. Teuma stqar li Johan Cremona kien favur Fenek minħabba n-negozju miegħu u kien qallu biex jinkludi wkoll isem Chris Cardona jekk jiġi mistoqsi dwar il-qtil. Teuma qal li meta sar jaf Jorgen bir-recordings kien reġa' sejjaħlu Porto Masso. Il-ġojja kien qallu biex jgħidlu bir-recordings għax inkella joqtluh u kienet jibża li jagħmlulu bomba lilu wkoll. Fi minnhom Teuma qolla leħnu fl-awla u qalli għalih bniedem wieħed biss u l-moħħ wara d-delitt, jiġifieri Jorgen Fenek ta' Tomas. Għalli kien kawża tal-ġen li kellu f'moħħu dak iż-żmien li fl-ittra li kien kiteb semma wkoll il-Keith Kembri. Il-ġuri se jissokta is-sibt filgħodu.